كان نرى دا السجار كلها اتنتكلمو دوار للما في دان البروغرام ونهيت ممش حاجة اللي تستطع عمل من عندو النف قال جنين دا شيء كبير بيش يفرانك دا شيء من كونسونتا للما يدفندي ال jekkix is-siġra jew il-pjanta jiex imħawla ġo l-art, jekkix imħawla ġo pot, jekkux planter li hu mibni fuq saqaf, jekk id-drejnijiet tiegħu mhumiex aċċessibbli li tista' l-ilma tirriċiklah. Jiddependi ħafna minn fejqiegħ il-lokej fejqiegħ imħawla bażikament. Fil-każ ta' hawnhekk fejn għandek ovvjament ħafna mis-siġar li qegħdinhaw temporanjament bażikament biex jiġu riplanti ċimkien ieħor. Aħna nistgħu niffollow jew billi nikkontrollaw x'tip ta' dripper ikollha skont il-pot size. U ovvjament jekk għall-argument aħna set jgħinha li t-tisqija tkun għal ċertu ħin u naraw li minn taħt qed iddrejnja l-ilma, dak huwa kollu ilma moħli. Allura ovvjament nistgħu nagħmlu. Għandek ir-regola l-affarijiet minn u anke fid-djar naħseb tista' sidilu. Jekk ovvjament jekk ħadd tkun awtomatika. Inti tista' tirregola ovvjament bil-ħin billi tnaqqas il-ħin. Tista' tirregola billi tnaqqas il-dripper kemm joħroġ ilma minnu. U hekk ikun xi ħaġa manwali inti tista' tiffollow jekk għall-argument il-ġimgħa tgħid barmil ilma u ħareġ li nofsu, il-ġimgħa d-dieħla tagħti nofs barmil ilma. Jiġifieri r-regola l-ewwel prinċipali hija once li tgħid tal-ilma x-xitla ma jiġix inżel iktar ilma. Inti mhux taqbad u tagħti ħafna għax ovvjament hemm ċans li l-ilma jinżillek minn mal-perimeter. U fil-verità ma ħakun ħadd jeċċeġu, iktar mattiwla bil-mod, iktar hemm ċans qed tagħti ċans li l-ħamrija jew il-kompost qiegħda tassorbih. Ġifi ta' tiftit il dik u terġa' tagħmel round, mhux barmil il di u timxi. Għax hekk qed tagħti ċans li jkun hemm. Ma tħallix spen, ġifieri aħjar tagħti kwart ta' barmil ilma kuljum milli barmil ilma fil-ġimgħa. Għalxiex għax il-kompost jekk inti l-intervall bejn it-tisqija jkun kbir, hemm ċans li jinxef. Qed tifhem jixrinkja u jkollok gaps bejn il-pott u l-daq li qed taħli ħafna ilma. Ġifieri iktar ma tkun frekwenti u b'dożi nqas, iktar ħad tkun effiċjenti fil-flużu tiegħu. Tajjeb. Isma' issa qed tidħol ukoll qed jitlu ħafna dal-vertical gardens kulħadd se jara lihom. Dak kif jiena xi jistaqjhom ikunu weqfin. Le, dak biżikament għandek inti, jisek għandek ġnien li qiegħed mal-art. Jisek ovvjament tellajtu l-fuq. Sawa. Issa ovvjament peress li għandek inti il-gravità mhux bħal meta qiegħed mal-art, trid tista' saqqi minn fuq biss. U l-ilma dejjem jinżel waħdu by gravity. Ovvjament mhux ikollok 6 metri u saqqi minn fuq ġrid tinżel accordingly. Issa il-vertical gardens għandek il-ċans li dak l-ilma li nieżel tista' terġa' tippikjah u titrikjah u terġa' tużah. Mhux bħal meta qiegħed ġol art. Qed titfa u sejjer hemmhekk ovvjament. Imma xorta anke ġolart, ġifi ġolart, tista' tikkontrolla l-konsum billi ma tagħtix iż-żejjed. Għax xi ħaġa oħra li importanti li meta jkun imħawel fl-art ikollok timmalċaħ, ġifieri l-witch ma tħallihx exposed għax-xemx. Għax inti ovvjament dak l-ilma li tfajt ħajkollok ħafna evaporation mix-xemx li qiegħda taħbad ma' ġifri jekk qed nifhem sew tagħmel xi ħaġa fuq tagħmel. Normalment tuża xi ħaġa organika, eżempju jew xi bark, jew xi chippings ta' xi chipper, ġifieri tuża dak u toħloq dak il-lejer fejn inti x-xemx mhux qiegħda taħbad mal-ħamri, qed taħbad ma' dak il-materjal u qed tnaqqas l-evaporation sew ġifieri ta' minn jikkonsidra. Ħassoltu. Hekk tgħallimna almenu kif innaqsu daqsxejn mill-konsum tal-ilma fejn jieħlu ixtieri. Grazzi Ken. Thank you inti.